B'investiment ta' madwar €1,300,000 kofinanzjat minn fondi Ewropej ġew inaugurati żewġ ribs u 5 vannijiet għal korp tal-Pulizija li se jsaħħu l-kapaċitajiet tal-korp fis-sorveljanza tal-frontieri. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa qal li b'dan l-investiment il-korp qed ikompli jsaħħaħ il-flotta tiegħu u jtejjeb il-ħajja tal-uffiċjali waqt il-qadi ta' dmirijietom. Dan l-investiment il-korp tal-Pulizija ikompli jsaħħaħ ir-riżorsa tiegħu f'dak li huma sorveljanza ta' xtut ta' pajjiżna biex allura inkomplu nagħmlu minn pajjiżna fost l-aktar pajjiżi siguri fid-dinja. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Byron Camilleri spjega kif dan l-investiment jikkumplementa oħrajn li saru fil-korp tal-Pulizija fl-aħħar snin fosthom vetturi u uniformijiet ġodda imma anki fir-riżors uman. L-investiment fin-nies li sar kemm anke meta firmajna ftehim kollettiv u anke din innegozjaw ftehim kollettiv ieħor żmien li ġej, però wkoll investiment fl-għodda li ta' kuljum jużaw huma parti mix-xogħol tagħhom. U din tal-lum kemm l-investiment f'dawn il-vetturi u anke ta' dak li għandu x'jaqsam fuq il-baħar jkompli jikkonferma dan kollu. Fejn kemm minn fondi nazzjonali u anke minn fondi Ewropej qed nagħtu l-investiment, qed nagħtu l-għodda kollha possibbli lill-Korp tal-Pulizija anke bħalma nagħtu wkoll il-korpi kollha dixxiplinari ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li l-fondi huma parti mill-proġett Malta Police Force Specific Actions for Border Surveillance, iffukat fuq it-tisjieħ tas-sorveljanza u s-sigurtà tal-pajjiż. Bil-fondi Ewropej ninvestu fl-ambjent, proġetti kapitali, fil-kultura, però ħaġa importanti immensi li nagħmlu hija li ninvestu wkoll fis-sigurtà ta' pajjiżna biex naraw li l-frontieri tagħna, biex naraw l-frontieri tal-Ewropa ikunu protetti. U dan l-investiment li sar mill-Pulizija permezz tal-fondi Ewropej se jkompli jara li ċ-ċittadini tagħna jibqgħu jgħixu b'sigurtà. Barra minn hekk, bil-Home Funds imbagħad għandna 7 snin li ġejjin fejn €128 miljun se jkunu jiġu investiti għal darb'oħra fis-sigurtà taċ-ċittadini tagħna għax irdu ngħixu f'Malta tranquilla.